Inkontru l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Il-kummedja musikali tan-Nieqa Xewkija issegwi lil Bertu fit-tfittxija tiegħu għal ħaġa waħda li jixtieq aktar minn kollox, tan-nieqa. Ir-raba' produzzjoni ta' Ignite Theatre, Echoes of Creation, hija ispirata mill-ħrejjef ta' Esopu. Fiha l-atturi ilaqqgħu flimkien is-sfin u t-teatru mal-lingwa tas-sinjali. Il-Teatru Salesjan se jerġa' jiftaħ bwiebu għal pubbliku fis-serata musikali bis-sem ta' Red Electric, The New Victorians, Claire Tonna u Auntie's Yellow Sofa. L-istess teatru qiegħed jospita serje ta' għodwiet musikali ta' Golden Years li jieħdu lill-komunità anzjana lura fis-snin 30, 40 u 50 b'logħba tombla u sarba sħuna.